Mara ta' 54 sena minn Rabat Malta kellha tittieħed b'urġenza l-isptar Mater Dei wara li kienet involuta f'inċident fid-dar tagħha. Il-każ seħħa l-ħabta tad-9 ta' filgħodu fit-triq Għajn Kajjet ir-Rabat kif mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-vittma nstabet mixħuta mal-art fil-bitħa tar-residenza tagħha. Fuq il-post ġiet imsejħa ambulanza li ħadet lil mara l-isptar għal aktar kura fejn ġiet iċċertifikata li ġarbet ġrieħi kritiċi. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Għasa Jana Mikallef Stafraċ li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta maġisterjali. Raġel ta' 40 sena jinsab f'qada kritika wara li kien involut f'inċident bil-mutur il-bieraħ fil-għaxija. L-inċident seħħa l-ħabta tal-11 ta' fil-għaxija fit-triq Bella Vista f'San Ġwan. Mill-istħarriġ preliminari tal-pulizija jirriżulta li r-raġel kienet issuq mutur tat-tip Harley Davidson meta għal xi raġuni u tilef il-kontroll u nqaleb. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei għall-kura fejn kien iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Il-Maġistrat tal-Għassa Caroline Farrugia Frendo kienet infurmata bil-każ u ħatret numru ta' esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Sewwieq ta' mutur minn Bir Zebbuġa kellu jittieħed b'urġenza l-isptar Mater Dei wara każ ta' hit and run. L-inċident seħħ fis-sigħat bikrin tas-sibt filgħodu għal ħabta tal-5 ta' filgħodu fit-triq iż-Żurrieq f'Bir Zebbuġa stess. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li vettura li s'issa għadha ma ġietx identifikata laqtet il-mutur misjuq minn anzjan ta' 70 sena. Filwaqt li l-vettura involuta telqet minn fuq il-post, ġiet imsejħa ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar għal aktar kura fejn ġiet ċertifikat li ġarrab ġrieħi gravi. Raġel mix-xara qed ikun investigat mill-pulizija wara li fis-sigħat bikrin tas-sibt filgħodu saq fuq xi nies waqt parti tal-karnival fil-limiti ta' Marsal Forn Għawdex. Fil-post ġew imsejħa l-pulizija mill-Għassa tar-Rabat li qed jinvestigaw il-każ li seħħ għal ħabta tas-satej ta' filgħodu. Kelliem għad-depo ikkonfermalna dak li seħħ biex sewwieq jidher li kien taħt l-influwenza tal-alkoħol. Ir-raġel mistenni jitressa l-qorti fil-jiem li ġejjin bil-pulizija qed tinvestiga dawn il-każi.